Insieme al Comesis telespettatori, nel Alcomar programmi Hormis en Silla Piazza. Ninsab seren, tranquill, minna rebda inquiet, għalix maħnix mitlufin f'kampanja ta' mibeda u ta' jirdinja kampanja li fija l-Partit Laburista ijat jiprova, jikonvinċi l-elettorat dwar il-proposti li huma tajbin għal-pajis kontra proposti jew kampanja li hija mibnija fuq gideb, allegazzjonijiet foloz, kif ukoll tajjir u insulti. Huwa tajjeb illi xi kultant naraw xaq ta' dawl minnaħa tal-kamp tal-Oppożizzjoni f'dak li għandu x'aqsa mal-mod ta' kif nikkomunikaw ma' xulxin iżda ta' spiss din it-tama tisfuma fix-xejn. Il-bira filgħaxija kellna noqogħdu għal sitwazzjoni fuq televiżjoni tal-Istat fejn dibattitu l-ewwel wieħed mis-sensiela tellam l-awtorità dwar ix-xandir, l-awtorità dwar ix-xandir, ekku, bejn il-partiti politiċi spiċċa biex kellu għall-ewwel darba fl-istorja kemm ilhom isiru l-elezzjonijiet u xandrit politiċi illi kellha tiġi editjata minħabba il-sensiela ta' kummenti u rimarki dispreġjattivi illi ovvjament kellhom iwaslu biex ikun editjati. Nitkellmu dwar il-personaġġ ta' Marlene Farrugia, però bil-mod il-mod. L-ewwel kellna dikjarazzjoni minn Clyde Puli, li huwa deputat nazzjonalista li tkellem hekk, ħa nisimgħuh. Aħna f'dan is-sens partit, koalizzjoni, favur ir-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem u minu u tal-imsessu. U minu. Twemmin differenti. Kulur politiku, inklinazzjoni sessuali. Palko. Tal-lima eta u. Mela, semmek tajjeb. Naqbel miegħu. U hekk għandu jkun partit politiku. Mbagħad kien hemm Marlene Farrugia illi ħa naraw dan ir-ritratt. Fejn spiċċa l-oranġo issa f'daqqa waħda. Partit Nazzjonalista. Qed tarawha? Fair enough. Hemmhekk hemm l-ammissjoni ċara li issa hija tal-Partit Nazzjonalista. Però mbagħad fl-istess ħin li kienet jixxandar kien hemm laqgħa taħt it-tinda ġobormla. U kien hemm personaġġ partikolari li huwa kandidat tal-Partit Nazzjonalista illi tkellem dal-mod. Annunċjali importanti. Mela. Il-karta biex nkunu nafu x'ngħidu. Ħbieb, jiena lilkom li hawn taħt it-tinda m'għandi xejn ġdid x'ngħidilkom għax jiena m'iniex is-saħra tal-baħrija u ta' bejn. Fiegħed il-kelma saħra. Xi semgħu Defni Garwana Galizja, jiena ma jkollix affarijiet ġodda kif isejħula l-Laburisti u li jiena ngħid li xi darba dal-pajjiż qatt ikun grat ħafna lejha. Immens. Immens grat il-pajjiż ħajkun. Iktar ħsara li qed tagħmel fost is-soċjetà u barra l-pajjiż. Però mbagħad salvu qabeż il-linja. Ħa nisimgħu. Jiena lil ħa ngħidilhom ħutna. Il-ħutna l-Laburisti ngħidilhom. Ħutna. Joseph Muscat huwa urdiena il-granfata mal-partit tagħkom. Granfa ma' kelb u terdalu demmu u saħtu. Jiena lil ħa ngħidilhom ħutna. Il-ħutna l-Laburisti. Neġan nisimgħuha. Joseph Muscat huwa urdiena. U sa' minn jaċċettaħ dak diskors għax kien hemm hux taħt it-tinda. Palma tigranfa ma' kelb u terdalu demmu u saħtu. Jiena m'għandix għalfejn noqgħod nikkummenta fuq dak. Ġudikaw intom fit-tlieta ta' Ġunju li ġej. Jekk tridux taċċettaw dak id-diskors li jkun diskors li sa tisimgħu kuljum jekk il-Partit Nazzjonalista jkun elett fil-gvern. Jiena nfakkar. Illi jekk daw jitkellmu b'dal-mod mill-Oppożizzjoni, għasab wara kif sa jkellmuk jekk jieħdu l-poter wara t-tlieta ta' Ġunju li ġej. Għalhekk għandkom tużaw il-vot tagħkom, għax dak huwa l-arma li bih tista' sikket dan id-diskors darba l dejjem u tikkonfermaw li ssiktu dak id-diskors. U meta qed jiena shut up Simon kien propju dak id-diskors. Għaliex meta jitkellem Salvu Mallija, jitkellem titkellem Marlin, jitkellem Clyde, jitkellem min ikun u David Take għax dak għall-klassiku. Shut up Simon, jimpersonifikom kollha għax hu qal li aċċetta dak id-diskors għax hekk huma qal. Mela il-vot issarraf dak biex issikkithom darba l-dejjem dak id-diskors mhux lilhom għax dritt tal-espressjoni huwa sagrosant, però dak id-diskors huwa inaċċettabbli. Però a propositu ta' diskors għada fl-Università ta' Malta se jsir dibattitu bejn il-mexxejja politiċi. U ovvjament, aħna diġà konna din nispjegaw li hemm grupp ta' studenti li huma simpatizzanti tal-Partit Nazzjonalista li jridu jieħdu over dan biex bl-iskop li jbaxxu l-isem tal-Prim Ministru. Naraw hawnhekk kif irrapportat fil-
newsportal1.com.mt. U għal daqstant, et naraw issa it-tip ta' diskors li kien hemm minn chat group li kien interċettatu, naraw il-mod ta' kif jitkellmu iċ-ċriki jurukom issa it-tip ta' diskors u kif qed nitkellmu dwar il-ksur tas-saqajn lil dak tal-Forum Żgħażagħ Laburisti ħalluh f'idejja nimmarkah jiena. Dak it-tip ta' diskors u anki dispreġġettiv fil-konfront tal-Prim Ministru għandek l-inizjali hemm fuq fl-ewwel messaġġ illi hemm. U dawn huma Żgħażagħ illi huma uliet ta' persuni prominenti fi dan il-Partit Nazzjonalista li impalawhom ta' impalawhom sa' erba' snin ilu, impalawhom ħafna. Però dak huwa il-Facebook group li deru kienu interċettati minna badnihom mal-ewwel biex nurukom eżattament dwar xiex qed nitkellmu. Aqrawhom sinjuri tkunu tafu il-Prim Ministru Joseph Muscat ma xiex ħajħabbat għadha fl-università. Però ovvjament nappellaw lil dawk iż-żgħażagħ ta' Rieda Tajba biex imorru għadha l-università u jattendu għal dan id-dibattitu li ovvjament bl-iskop li ma jħallux il-min jitkellem iridu jagħmlu hijacking totali ta' dan id-dibattitu. Għajb għall-istudenti universitari ta' dak il-grupp li jitkellmu b'dak il-mod. Mela, inkomplu għaddejjin. Il-biraħ tkellem ukoll għax feċċa l-ewwel darba bħala kandidat tal-Partit Nazzjonalista fil-pubbliku Josie Muscat kien Bormla ħan nisimgħuh. Dak li sa llum għadna din ngħidu li huwa fortizza Laburista nagħmluha fortizza Nazzjonalista għax nuruhom. Malajr, fortizza Nazzjonalista li tagħmel bil-Kottonera. U hija għandu dritt jgħidha, ħejħilu jgħid, imbagħad jiġġudikaw in-nies tal-Kottonera. Però mbagħad kien hemm għarref ieħor, kandidat ieħor, Angelo Mikallef, ħan nisimgħuh. Jinkburi bid-dem Bormlis li jiġri f'demmi, jiena irrabjat għal dak li ġara tul daw l-aħħar erba' snin mill-partit li suppost ipinġi lilu nnifsu bħala l-partit tal-Kottonera. Il-partit li jpinġi lilu nnifsu bħala l-partit tal-Kottonera, imma l-Kottonera ma kellu l-ħila itiha xejn. Mela, ippermettuli. U mingħajr offiża lej Angelo, għaliex mill-jider ma kienx preżenti daw l-erba snin lilek. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself. Mela, mhux biex indaħħa, imma hija realtà. Biex jgħid illi gvern immexxi mill-Partit Laburista f'daw l-erba snin m'għamel xejn f'Kottonera u f'Bormla trid tkun altru rieqed. U laqqas biss għandek is-semmija li ma sar xejn. Però nfakkar lill-Angelo, x'sar dawn l-erba' snin minn xiex tlaqna? All right, minn dak iż-dingar kollu għal dak li huwa llum. Direttur hekk joġbok. Angelo Josie, stembaħtu issa, taraw id-differenza. Jiena se nieħu break ta' ftit minuti, kif niġi lura se nitkellmu bis-serjetà dwar proposti vera minn armi beda, iżda intizi li jagħtu ħajja ġdida lil ħafna nies li jeħtieġu lajnuna u dan il-gvern ta' ulhom u se jkompli tiegħulhom minn ftit ieħor.